Ejja nkunu pożittivi, din hija l-enerġija pożittiva li rridu. Kien dan il-kliem li laqana bih is-Sindku Laburista tar-Rabat, Charles Azzoppardi, hekk kif xrifna lejn triq it-Tiġrija fir-Rabat, minn fejn il-ħadd filgħodu għall-ewwel darba beda jarma l-Monti tar-Rabat fuq deċiżjoni tal-Kunsill Lokali immexxi minn maġġoranza Laburista. Iċ-ċaqliq tal-Monti lejn din it-triq nisser rabja fost il-bejja tal-Monti li saħqu li dan se jwassal għan nuqqas ta' bejħ minħabba li l-post jinsab il-bot u ftela li tagħmilha diffiċli biex wieħed jagħmel il-qadi tiegħu. Iżda meta mistoqsi dwar ir-rabja tal-bejjija, is-Sindku wieġeb hekk. Il-bejja mhumiex irrabjati, il-kelma rrabjati tfisser ħafna. Il-kelma rrabjati fisser li għandek id-dwejja, għandek in-nervi, inti skuntent 100% le. Iżda l-kummenti li ħadna mill-bejjija tal-Monti jiġdu mod ieħor. Xejn daħna kbira ta' masu. Ma' xejn, ħajrtuna bil-ġon naħseb, żgur 100%. Kif ittaraw? Ma' xejn. Ħażen ħafna hu, ħażen ħafna naħseb tistgħu taraw, hawn niżilna qasem isfel ħadkunu tafu. In-nies kollha jgergru, ovvjament, il-ftit nies li ġew kollha qataw qalbhom li jitilgħu jinżlu n-niżla. Xellew nofs il-bejja ħajt l-kwarti minnhom ġew itelqu. U biċċiet minnhom qas ġew għax hawnhekk mhux post adattat għal jsir Monti. Tieni net naħseb se tasar post aħjar. Uħud mill-kaxxi kienu vojta minħabba li l-bejjija lanqas biss ramaw, oħrajn kienu qed iżarmaw. Qed inżarma ximaw xejn. Għatilna bil-ġuħa u isfel. U din il-bejja kompli tikkummenta. Li meta ċempiltlu jiena, soli batlu email u ċempilli għalli għaxina għalli għandi l-iskola, għalli għajat għandi xoll li għandi, u għaddi li l-na tal-Monti għallina li aħna ignoranti, għax narmaw fuq il-Monti, u l-iskola li għandu kolla, għada, tara, kullħat mejed bil-ġuħa u hekk. Is-Sindku referaw kollha shuttle service. Hawn ix-shuttle service viċin tiegħi importanti niffokaw fuq biex nullaw shuttle service ukoll. Mhux tal-istess fehma l-bejjija. Nali għaddi tax-shuttle jien kif qal is-Sindku ma ħadnet xejn. Irid jara x'ħajamlu jirranġanna Għax għalija jien nistgħu xejn, nistgħu naqbdu ma naġux law iktar. Is-Sindku Laburista Charles Azzoppardi ftaħar magħna li d-deċiżjoni li l-Monti jiċċaqla għal triq it-Tiġrija kellha l-appoġġ ta' 70% tal-bejjija tal-Monti. Kien hemm aktar minn 70% tal-bejja tal-Monti li qablu li jiġu tal-Plieri. Iżda ftit biss wara li s-Sindku għamel din id-dikjarazzjoni ma' dan l-istazzjon, din tkun miċħuda mill-istess bejjija. Jgħidlu s-Sindku ma nafx ma xiex jitkellimna magħna s-Sindku għaw isfel. Hawnhekk ridu, wara li għednilu ma nafx kemm id-darba biex ma nibqgħux hawnhekk. Is-set jgħid li aħna favorija s-Sindku. Jekk ġenna niffilmaw bil-forza u ġib bil-forza, għalenna m'hemmx tagħmel hemmhekk jew xejn. Tmur tal-petitions li ġbarna, tliet kwarti qablu li ma ninżlux hawn isfel. Kien hemm għamlu petition biex narmaw ġimgħa iva u ġimgħa le fuq is-saqqajja. U kollha ħadha kontrina u għalina li stajtellana l-qorti għax iffirmajnija. Ejja nkunu pożittivi, din l-enerġija pożittiva li rridu.